هيدلي رجال Spiritu għaddis li ħlaqna, ejja nil-moħda u lilna, imla bil-grazzja tijek, il-qlub li intħlaqtilna. Intlaq pardon ta' Allah, li tiqaf dejjem magħna, għajn ħajja narim Sam sebadoni intnit il-levinija tal-missir minnum wiet fik blerf nil-snamonija ixel biddaw li senesi kebbest il-ħlub li mħabba u saħdan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna zom li l-għadu bil-nafis li Mexxina jint biex nibqu id-deni Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħuti l-eżis, illum qegħdin nofru dil-qudiesa
għarruħ Marian Farrugia. U jew nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa ma' Ġesu fl-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla nseħħibt il-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu. Għamel li nifirħu dejjem bil-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien billi l-fizzjal jirraf sewwa biex il-Lud kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jingħata l-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Sadduċej, oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajat fis-Sinedriju ħuti, jien Fariżew u bien il-Fariżej, u għalhekk li qiegħed isir ħaq minni, minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif qalek għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Sadduċej u l-ġemgħa inqasmet. Għax is-Sadduċej jgħidu li la kien hemm qawmien minn bejn l-imwiet, l-anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir, xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej qamu u bdew jeħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu: aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem. Min jaf kellmux xi spirtu jew xi anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-fizzjal billi beda li se jtertqu lil Pawlu ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn fosthom u jeħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara, il-mulej derlu u qallu: għamel il-qalb kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm, hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Jienet lil mulej insidi. Mulej, inti s-sem u l-wirt tar-ries tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Imbierek il-mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tgħallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ bil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tgħallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Alleluja, alleluja. Ħajkunu l-kol ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, għax hekk id-dinja temmen li inti batni. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu refajneħ lejn is-sema talab u qal: minix nitlob għal dan biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-kol ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina. Biex hekk id-dinja temmen u inti li inti batni.
Il-glorja li jintajt lili, jintajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħal maħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda. Għal kollox, ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li inti tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni inti, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jien għaraftek u dawn għarfu li inti batni. U jien għarrafthom ismek u għad narrafhom iżjed biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fikom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Qegħdin inkomplu din il-mixja hekk bitħejjija għal Pentekoste li minn hawn u 3 ijiem oħra, is-sibt flaxija. Il-Pentekoste hawnhekk il-Vanġelu kollu u l-qari mill-ġdid jindikawlna dan l-Ispirtu Santu kif jaħdem. Kif it-traqat ta' Alla xi drabi huma differenti mit-traqat tagħna. Hekk l-ewwel qari meħud mill-Atti tal-Apostli għandna lil Pawlu li qed jiġi meddet mis-Sadduċej u mill-Fariżej li hemm di tensjoni kontrih li trid teliminah, li trid toqtlu. Però qisu Alla qed jinqeda b'din it-tensjoni biex Pawlu ma jkunx sew fejn kien, li imma mbagħad din it-tensjoni mbuttatu biex imur lejn Ruma. Bħala ċittadin Ruman, Pawlu kellu dritt li jappella ġewwa Ruma. U b'dan il-mod, permezz ta' dan li ġara, imbagħad wassal biex fil-futur, snin wara, anki ma' 300 sena wara, Ruma stess tikkonverti. Però kieku ma kienx hemm din id-diffikultà li nqalet li forsi Pawlu dak il-ħin sa tara bħala diffikultà kbira u għal xejn li qed ittellef milli Ġesu jiġi immexxi lill-oħrajn, jiġi mitkellem fuqu, jiġi mxandar lill-oħrajn. Billi Pawlu kien determinat li ser jibqa' jxandar fuq Ġesu, kien flessibbli u ma qagħdx marbut mal-post fejn kien, imma kien lest li jitlaq u jimraħ. U s-sitwazzjoni ġdida li imbagħad sab raħu fiha meta mar ġewwa Ruma ħada bħala opportunità ġdida biex ixandar lill-mulej. U dan kif kien jirnexxielu jagħmlu? Dan kien jirnexxielu jagħmlu minħabba dak li qrajna fil-Vanġelu, l-intimità ma' Alla. Dawn din l-intimità ma' Alla hija d-don tal-fema li naraw l-affarijiet u nħossu l-affarijiet bħalli kieku qegħdin nħossuhom mill-qalb ta' Alla. Jirnexxielna naraw l-affarijiet mhux bil-għajnejn tagħna, imma bil-għajnejn ta' Alla li m'għandhom żmien. Għalhekk jew nitolbu l-mulej illum jagħtina l-qawwa, jagħtina din l-intimità miegħu biex bħall-eżempju ta' Pawlu tal-ewwel Knisja ma naqtaw qatt qalbna imma mmorru għal dak li huwa essenzjali. Naraw x'irid minna il-modi kif nistgħu inxandru l-Vanġelu u nagħmluha mill-aktar fis possibbli u fiċ-ċirkustanzi u nitfgħu żerrija fl-art li tħalli l-frott. Jew nitolbu l-mulej jagħtina l-erf biex ma narmux żerrija fejn ma tistax tikber għax hemm il-blat, imma ż-żerrija tagħna tal-ġid nitfgħuha fejn tħalli l-frott. Jew nitolbu fiskiet fuq dan.
Miju saris u talbna l-mistiera tas-semenu tolbu għal-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti, għal dawk kollha involuti fil-pastorali tal-Knisja biex l-Ispirtu Santu jiġi u jammar fostna għal ġid tal-istess Knisja, għal ġid tal-umanità. Jew nitolbu għal-mexxija tal-pajjiż dawk kollha qegħdin jieħdu deċiżjonijiet biex ifittxu l-interessi tal-popli u mhux l-interessi tagħhom infushom. Tolbuk ukoll għal dawk kollha li huma morda, għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu. Għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara l-qawmien mill-imwiet, wara li lilu nnifsu bid-dieher lid-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu tgħallem. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-ħena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel aw min tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni,
u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettah fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Merjen Farrugia, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti f'ismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik. Nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġedditna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-kobor tal-misteru tal-għid u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna jew nitolbu li tkompli tibgħat fina l-Ispirtu Qaddis titlob lil Alla l-Missier għalina u l-Ġesu biex dan l-Ispirtu jkompli jgħammar fina. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġifitek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġifitek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġifitek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu Qaddis li ħlaqna, ejja lil moħda u lilna, timla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li intħlaqtilna. Intlaq pardon ta' Alla li tiqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqassam seba' doni, inmiet il-leminija tal-Missier minnhom wieħed fik bl-erf l-isnamonija. Ixel bid-dawl is-sensi kebbes lill-qlub li mħabba u saħħaħ dan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm li l-għadu bil-nafis min-nexxi